Fl-aħħar jiem ħareġ ktieb ġdid dwar il-Passjoni ta' Ġesu Kristu b'ġabra ta' madwar 200 ritratt meħudin mill-fotografu Mario Cocker. Il-ktieb bl-isem ta' Passjoni, Silent Witnesses in Getsemane, jikkonsisti fiċ-ċena, l-ort u tradiment, 3 mumenti li n-nisrani jemmen li Kristu għadda minnhom sakemm ħalla ħajtu għal bniedem fuq l-olja tal-Gologota. Ma' Net News, Cocker qal li l-iskop ta' dawn il-kodba hu li permezz tal-istil chiaroscuro in-nies jaraw id-dettalji tal-varri li ħafna drabi ma jinnutawx li qegħdin hemm. Il-ktieb jikkonsisti f'170 paġna ta' ritratti mill-Isba maħudin f'Malta u f'Għawdex tal-arti sagra marbuta ma' dawn it-3 mumenti. Dan t-tieni volum ta' ġabra ta' ritratti bit-tielet volum mistenni joħroġ is-sena d-dieħla li se jkun dwar il-varri kollha li jinkludu l-proċess ta' meta Ġesu ittieħed quddiem Pilatu u nata swat li ma' varri jinsabu kollha f'pajjiżna. Dan il-ktieb sar b'kitba bil-Malti ta' Mario Coleiro u traduzzjoni għall-Ingliż minn Iggy Fenech, filwaqt li l-kitba reliġjuża saret minn Father Dillon Buġeja u pubblikazzjoni ta' Horizons Malta. Cocker ilu għal dawn l-aħħar snin idur diversi knejjes biex jieħu ritratti ta' statwi tal-ġimgħa l-kbira li jsebħu l-knejjes tagħna f'dan iż-żmien qaddis.